Għattini sena konsekuttiva l-Gvern ippubblika dokument li fih ingħata rendikont ta' twettiq tal-miżuri tal-baġit tal din is-sena. Din is-sena twettqu 15% aktar f'miżuri meta mqabbel mal-persentaġġ tal-miżuri implementati u dawk kontinwi tas-sena li għaddiet. Din is-sena se jkunu twettqu total ta' 252 miżura. Dawn jinkludu wkoll miżuri li sa' Settembru li għadda kienu fil-proċess li jiġu implementati u li se jitwettqu sal-aħħar tas-sena. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-baġit tas-sena d-dieħla ser ikun parti minn roadmap. Bħala Prim Ministru ikolli rapport kull xahar dwar miżura fejn tkun qiegħda tasal u allura dan il-pubblikazzjoni tal-lum mhijiex xi tip ta' pubblikazzjoni li ġiet imqiegħda flimkien fl-aħħar ftit ġimgħat, imma hija proċess ongoing li tibda mill-ġimgħa ta' wara il-baġit b'mod preċiż. Irrimarka li dan il-Gvern irnexxielu jnaqqas id-deficit mingħajr miżuri ta' awsterità. Minn 3.7% meta pajjiżna kien fi ksur ta' regoli Ewropej għal 1.6% previsti sal-aħħar ta' din is-sena. Qegħdin on track biex inkunu fil-ma ta' 1.6% fil-waqt li ma żidniex l-income tax, ma żidniex il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma, ma żidniex il-VAT, ma żidniex il-bolla. Dawn huwa kollu fil-fema tiegħi punt kruċjali ħafna. Daqstant kruċjali għall-Prim Ministru hija ħidma qlija biex jitkompla l-momentum li qabdet l-ekonomija. Issa huwa il-ħin fil-fatt li ma nitilqux irridni minn idejna. Huwa il-ħin li inkomplu nafsu u nżommu ruħna iddixxiplinati. Il-Gvern ser ikun qed iħares b'mod partikolari lejn oqsma bħas-saħħa fejn diġà naqsu drastikament il-piloli out of stock u bdew jitnaqsu l-waiting lists. L-edukazzjoni semmit ukoll mill-Prim Ministru bħala priorità ewlenija flimkien mal-bżonnijiet ta' dawk in-nies li qegħdin jaħdmu iżda mhumiex ilaħqu mal-ħajja. Indika wkoll li l-pensjonijiet se jkunu suġġett li ta' min jinnotah fil-baġit tas-sena d-dieħla flimkien mal-infrastruttura u id-dera tal-pajjiż. Il-preżentazzjoni f'Kastilja saret flimkien mad-Deputat Prim Ministru Louis Grech, il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna u s-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar.